Bejn l-erba' u l-ħamis instabu 33 każ ġdid ta' coronavirus f'pajjiżna. Għal jum ieħor fortunatament ma kienx hemm vittmi biex għaldaqstant in-numru ta' vittmi f'pajjiżna baqa' stabbli għal 411. Fl-aħħar 24 siegħa 36 persuna kienu dikjarati mfejqa mill-virus, bil-każi attivi issa huma 519. Sattant komplat il-qin fost il-komunità fejn total ta' 295,587 persuna ingħataw tilqima, b-93,727 ikunu mlaqma b'mod sħiħ biż-żewġ dożi. Bħalissa l-Ministeru tas-Saħħa jinvestiga każ ta' trombożi li jista' jkun marbut ma' vaċċin u dwar il-varjanti l-Ministru tas-Saħħa qal li bħalissa hawn 3 każi tal-varjant Brażiljan f'pajjiżna. Tħabbar ukoll li mill-ġimgħa persuni ta' 40 sena u aktar jistgħu japplikaw sabiex jingħataw il-vaċċin. Intant nhar it-tnejn jkomplu jitnaqsu restrizzjonijiet li kienu imposti fl-10 ta' Marzu li għadda hekk kif ħwienet mhux essenzjali se jiftħu mill-ġdid. Minn nhar it-tnejn ukoll in-numru ta' persuni li jistgħu jiltaqgħu fil-pubbliku se jitla' minn 2 għal 4 persuni.